Il-Partit Nazzjonalista mmexxi mill-kap de facto tiegħu Carola Aquilina issa ħareġ xi attakka b'mod kollettiv lill-Speaker Angelo Farrugia wara li kien id-deputat estremista nnifsu li ilu jattakka lill-President tal-ogħla istituzzjoni fil-pajjiż. Il-Partit Nazzjonalista merdan bi stqarrija uffiċjali u bekk Carola Aquilina ġab lill-partit kollu miegħu fuq ordni tiegħu biex joħroġ b'attakk sfrenat fuq din l-istituzzjoni. Fuq dan kollu Bernard Grech kellu jobdi. Aquilina ilu għaddej bl-attakki fuq l-Speaker u kien saħansitra għajru li huwa bla moħħ. U allura, Mr. Speaker, għandek twaqqaf lill-Prim Ministru. Issa jekk inti m'intix kapaċi iżżomm il-Prim Ministru ma dak li qed tajt nafu l-kox naħsbu dwar. Għal din id-dikjarazzjoni Carola Aquilina minflok skuża ruħu spiċċa juri aġir arroganti quddiem ruling tal-Speaker. Neġa' nsaqsi Norbert Aquilina biex fi ċirkostanzi forsi anke dakinhar il-mod kif qala hekk hux ħadd irtira dal-kliem fil-konfront tiegħi dak il-kliem li qed naħseb niddubita jekk inti x'taħseb ġifieri nsaqsih fiċ-ċirkostanzi. Bandi l-ebda diffikultà nagħmel hekk wara kollox kulħadd jaf il-verità dwar is-sedja. Nifhem li qed tirtira. Le, hoppa ċe, ekk jaġobkom, jen saqsinu f'Carola Aquilina. Għax ħan nisimak sew, ġibiri. Ma nifmux bil-Malti. Le. Ma għandilek diffikultà. Le, hoppa ċenzi, ma rix diskussjoni. Fil-konfronti. Fi seduta ta' 3 fil-għaxija Carola Aquilina wkoll kompla jkun isteriku u ostili fil-konfront tal-Speaker. Carola Aquilina qal lill-Speaker li jekk irid ikeċċih bil-pulizija wara li dan reġa' beda jinterrompi u jgħajat. Mux bil-polizija, għetlek terġax tagħmel, ma għandekx il-kelma, iqaf. Hawnhekk kitwiet minn 79, btiet tiġib bħal oħrajn. All right? Iqaf, għetlek iqaf. Il-Partit Nazzjonalista fuq ordni ta' Aquilina issa ħareġ xi attakka għal darb'oħra lill-Speaker għax ir-rulings li jagħti ma jogħġbuhx. Sa dan it-tant l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Dr. Angelo Farrugia fid-dritt ta' risposta l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista ċaħad mod kategoriku l-akkużi li tqajmu dwar l-imparzjalità tiegħu u saħaq li d-deċiżjonijiet tiegħu huma bbażati fuq il-Kostituzzjoni, ir-regoli stabbiliti tal-Parlament u l-proċeduri parlamentari. L-Speaker insista li rulings tiegħu fuq materji proċedurali dejjem isiru b'konsiderazzjoni ta' prinċipji parlamentari eżistenti. L-istqarrija żiedet li l-Kamra tar-Rappreżentanti għandha proċedura demokratika li tippermetti li d-deċiżjonijiet tal-Speaker jiġu kontestati formalment fi żmien jumejn. Minkejja dan l-ebda talba uffiċjali ma saret biex tikkontesta xi waħda mid-deċiżjonijiet tiegħu fatt li qajjem mistoqsijiet dwar l-intenzjonijiet wara l-kritika li qed issir. Fil-fatt One News informat li f'din il-leġislatura kien hemm 70 ruling mill-Speaker li l-ebda waħda minnhom qatt ma ġiet appellata.